F'rapport maħruġ it-tnejn filgħodu l-Bank Ċentrali ta' Malta esprima kawtela fl-analiżi tiegħu dwar l-andament ekonomiku għax-xhur li ġejjin. Skont ir-rapport, filwaqt li l-Bank Ċentrali ta' Malta jistenna li tkabbir ekonomiku jibqa' maġġel matul is-snin li ġejjin u jkun f'medja ta' 4.1% bejn l-2019 u l-2022, ir-realtà tal-kriżi politika preżenti qed tħalli l-effetti tagħha. Fir-rapport jingħad b'mod ċar li l-eskalazzjoni riċenti tal-inċertezza politika domestika x'aktarx se twassal għal posponiment fil-konsum privat u l-investiment. Dan meta wieħed iħares lejn l-effetti immedjati ta' din il-kriżi. Apparti dan, il-Bank Ċentrali jirreferi wkoll għall-effett li se jkollu Brexit fuq l-ekonomija tagħna li bla dubju se jħalli wkoll l-impatt. Skont l-istess rapport, l-inflazzjoni annwali bbażata fuq l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet hija mistennija li tbatti bi ftit fl-2019 qabel ma titla' għal 1.9% sal-2022. Dan it-tħassib serju tal-Bank Ċentrali ta' Malta jiżdied ma' tħassib li diġà ġie espress minn diversi unions u korpi kostitwiti. U anke mill-kap tal-Partit Nazzjonalisti Adrian Delija li mal-ewwel kien sejjaħ lill membri tal-MCE SD biex tiġi indirizzata din is-sitwazzjoni b'mod urġenti.